Wara l-ġimgħa li għaddiet deret ħabbat fuq il-bank għad-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni 2 wara nofsinhar, deputat Giovanna De Bono tkellmet fil-ħin allokata l-Oppożizzjoni dwar il-vot tal-Ministeru Tawdex. Dan f'diskors rari minn meta fl-aħħar xhur faqqa l-iskandlu Tawdex fejn kienet żvelata skema fejn qed ikun allegat li sar xogħol fil-privat minn fondi pubbliċi. Każ li ra l-raġel tal-eks Ministru jitressa l-qorti b'diversi kapi ta' akkuża. Fil-bidu tad-diskors tagħha l-eks Ministru Għawdex qalet li rridet turi l-apprezzament tagħha lejn il-ħafna Maltin u Għawċin li jurew solidarjetà kbira magħha u mal-familja fiċ-ċirkustanzi li għaddejja minnhom bħalissa. Filwaqt li qalet li mhux se titkellem dwar dawn iċ-ċirkustanzi għax mhux il-waqt. Imma rrid nagħmel referenza lihom f'din il-Kamra u f'dan id-dibattitu għaliex jikkonċerna lili bħala rappreżentanta tal-poplu Għawċi f'dan il-Parlament. Fost l-akkużi li għandu r-raġel tal-eks Ministru hemm dawk li b'fondi pubbliċi għax kien imexxi dipartiment tal-Gvern kien jaqdil dawk li setgħu kienu votanti potenzjali ta' martu. Whistleblower fil-każ Vela kif ta' dan kien baqalu eluf ta' euro xieħu. Fl-isfond ta' dawn il-każi li De Bono qed jiġħad, l-eks Ministru qalet ukoll li dejjem tat servizz mill-qalb. Jiena, Sur President, dwar dan il-każ nieqaf hawn ngħid biss illi jiena u l-familja tiegħi dejjem tajna ħajjitna għas-servizz tal-poplu. Dan is-servizz tajnieh bil-qalb u mill-qalb lil kulħadd mill-aħjar li stajna bil-limitazzjonijiet tagħna però bl-aktar mod sinċir u ġenwina.